tielet ġurnata tal-Faith Explosion nilqa' lill-YouTube viewers u lill-Facebook u ma nistax ma nirringrazzjax ta' din l-opportunità lill-pastor tiegħi, Pastor Gordon u Pastor Marjella ta' din l-opportunità li selfuni hawnhekk dan il-pulptu biex nkun nista' nixxerja il-messaġġ li tafali il-missier fuq qalbi għall-poplu tiegħu, għall-Knisja tiegħu għal dan iż-żminijiet. Mela, qabel nibda nixtieq qabel xejn nibda b'talba billi nirringrazzja l-missier ta' din l-għodwa. Grazzi Mulej Qaddis li qegħdin miġburin hawnhekk Mulej Missier biex nisimgħu it-talim tiegħek Mulej Qaddis, talim rett u talim Qaddis, talim li għallimna ma nitħarkux mit-triq id-dejqa, talim stabbilit biex aħna nibqgħu stabbiliti fil-kelma qaddisa tiegħek u nibqgħu stabbiliti fuq il-blata li hija Ġesu Kristu u li nkunu trasformati fi Kristu Ġesu. Spiritu Santu iftaħ qlub inti u l-widnejn spiritwali u kabbar din iż-żarrija f'kull qalb u ħu over inti għall-glorja tiegħek Mulej Ġesu. Grazzi Ġesu. Mela, din il-titlu ta' dan il-messaġġ huwa l-imħabba bla limitu, l-imħabba tagħna lejn il-mulej bla limitu. Mela, kemm il-darba aħwa forsi jiġrilna xi ħaġa fil-ħajja tagħna u nkunu ħanaqtaw qalbna jew niġu diskuraġġuti b'xi sitwazzjoni. Hemmhekk meta nkunu f'dik is-sitwazzjoni, x'għażla ħanamlu, x'ħanamlu eżatt f'dik is-sitwazzjoni. Mela, l-Ispiritu tafali fuq qalbi ħafna l-istorja ta' Rut u ħanduruha bil-mod il-mod. Imbagħad min ikun irid jaqra tista' taqra ma tantx hija twila l-istorja imma hemm ħafna fejn nitalmu u nitalmu minn din l-istorja. Mela, naraw il-ktib fil-Testament l-Antik, storja ta' Rut, fejn Rut ma telqitx mill-patt tagħha għalkemm ġarala xi ħaġa fil-ħajja tagħha, hi xorta baqgħet leali, xorta baqgħet leali lejn Naomi. Mela, jekk induru lejn Rut chapter 1 u nibdew forsi mill-bidu, qed naraw familja tal-mulej. Naraw il-Naomi raġel kellha raġel jismu Elimelek u żewġ sisubin. Dawn għal xi raġuni minħabba il-faqar f'Betlem għax dawn kienu minn Betlem, telqu Betlem u marru lejn l-inħawi tal-Moabini. Issa l-mulej kien iwissi ħafna biex il-poplu Alla ma jitħallax mal-barranin, imma kienu rashom jibsa. Ġara li telqu għal xi raġuni ir-raġel ta' Naomi Elimelek miet. In the meantime, it-tfal subin tagħha iżżewġu nisa Moabini li waħda jisimha Orfa u l-oħra Rut. Għadda żmien u dawn ukoll mietu wkoll dawn l-irġiel ta' Orfa u Rut. Ġara li l-om iddeċidiet tarġa' tmur lura f'Betlem, tmur lura lejn Arta. Imma rridet li tħoll il-covenant, il-patt ta' dawn il-nisa ta' Ulida. U naraw li f'vers 8 qaltilhom hekk, itilqu, erġgħu lura kull waħda f'dar omma u jalla jagħmel ħnina magħkom il-mulej kif intom għamiltu mal-mejtin u miegħi u jagħtikom il-mulej li ssibu il-mistrieħ kull waħda f'dar żewġa. Biex nitfaqkom fil-istorja ta' Rut u ta' Naomi, daw min jaf kemm bkew, min jaf daw in-nisa wara traċedja bħal din li jitilfu it-tlieta li huma żwieġhom, min jaf daw qabel kemm qattaw ħin flimkien, kemm marru għand xulxin, kemm sajru ikel il xulxin u kemm qattaw ħin ta' kuntentizza u jitqu f'daqqa waħda t-tlieta li huma ġew f'din it-traċedja daqshekk kera. Mhijiex sitwazzjoni faċli, qaltilhom morru lura għand omkom, morru f'dar omhom. Naomi għamlet hekk, ridet tagħmel hekk għax ma riditx li daw in-nisa żgħar jibqgħu hekk mingħajr żwieġ u ridithom li jerġgħu jkollhom il-futur tagħhom.
f'dak il-biki min jaf f'dak il-biki f'dik il-kommissjoni kollha, però hawnni it-tnejn li huma kemm Orfa u kemm Ruth ħadu deċiżjoni differenti u ħan nifukaw fuq id-deċiżjoni meta nkunu f'sitwazzjoni hekk daqshekk ibsa fil-ħajja tagħna x'deċiżjoni ħanagħmlu. Mela naraw naqra Orfa. Orfa għamlet li qaltilha Naomi, marret lura f'dara, marret lura fil-paganiżmu. Però Ruth iddeċidiet għal kosta kollox li tibqa' ma' Naomi, tibqa' leali, tibqa' servija u tħobba bħala ir-raġel tagħha. U qaltilha vers 16, iġġalniex nitilqek u nerġa' lura minnek, għax fejn tmur int immur jien, fejn toqgħod int noqgħod jien, niesek niesi, Alla tiegħek Alla tiegħi, fejn tmut int immut jien, u hemm nindifen u dan jagħmilli aktar il-mulej jekk ma tkunx il-mewt tifridna. Mela, ara x'qalet Ruth. Dan jagħmilli u aktar il-mulej. Ġifieri emnet falla Alla li jista' kollox, Alla tal-abbundanza, Alla li Alla ħaj, falla u ma rriditx lura, ma rriditx tmur lura lejn dar omma fil-paganiżmu iżda baqgħet leali lejn Naomi. U din il-mistoqsija għalina l-koll, meta nkun f'daw is-sitwazzjonijiet daqshekk diffiċli. X'ħan għamlu, x'deċiżjoni ħan jieħdu, x'għażla ħan jieħdu? Ħan għażlu d-easy way out? Ħan għażlu bħal Orfa, naħarbu mis-sitwazzjoni? Taħrab billi tagħżel li tmur lura fil-paganiżmu? Kif hemm miktub fit-tieni Pietru 2:22, bħal ħanżira nadifa titmijak fit-tajn, jew bħal kelb immur jerġa' jmur fil-vomtu tiegħu. Għax tajt qalbek forsi minħabba sitwazzjoni, tajt qalbek mill-mixja tal-mulej ma bqajtx leali lejn il-mulej minħabba sitwazzjoni fil-ħajja tiegħek jew f'pajjiż jew fid-dinja. Rajna sitwazzjoni tal-COVID. Kemm qataw qalbhom fil-COVID? Kemm kienu aħwa li fil-li narawhom hawnhekk ġiet sitwazzjoni bħal din il-pandemija u daqshekk ma taraħħomx iżjed. U din hija just l-appetizer, ġifieri qatt hemm iżjed pandemiji qatt iridu jiġu. Ġifieri hawnhekk iridu naraw aħna meta ngħaddu minn sitwazzjoni, mhux ġast fis-sitwazzjoni fil-ħajja tagħna, imma globali. Ħan nibqgħu iggranfati mal-mulej, ħan nibqgħu inħobbuh bla limitu lil-mulej. Ġesu ġej u jgħid ħansib fidi fuq din l-art. Dawk li ħajinstabu mingħajr fidi mhux se jittieħdu miegħu, ovvjament. U Ġesu jgħidilna u jafżana fil-kelma tiegħu li ħanaddu minn sfidi, ħanaddu minn challenges, ħanaddu minn sitwazzjonijiet fil-ħajja tagħna, iżda jinkoraġġina wkoll billi jgħidilna taqtawx qalbkom għax jien irbaħt id-dinja. Mela jekk nibqgħu lejali lejn il-mulej, nibqgħu sodi fil-kelma tiegħu u ma nħallux l-isfidi u s-sitwazzjonijiet jalbuna, iżda nibqgħu sod persistenti, determinati li nidħlu f'dik is-sitwazzjoni mingħajr ebda biża' u aħna stess nelbu dik is-sitwazzjoni bl-għajnuna tal-mulej. Filippin 4:13, kollox nista' nagħmel permezz ta' Kristu Ġesu, kemm powerful din il-kelma, u hekk iridu nagħmlu. Il-kelma talla letteralment naqlawha mill-Bibja u niddikjarawha minn fomna. Kollox nista' nagħmel permezz ta' Kristu li qawwina. Ngħaddu minn xiex ngħaddu. Ma nistgħu nagħmlu xejn waħedna, imma bl-għajnuna talla kollox nistgħu nagħmlu. Amen. U nistgħu ngħaddu wkoll jippermetti l-mulej biex aħna nikbru u nimmaturaw f'dawn is-sitwazzjonijiet, f'dawn iċ-ċirkustanzi. Ngħaddu jekk naħarbu minn sitwazzjoni nkun babies inkunu spiritually u babies noħorġu minna. Ġifieri hemm pjana liha din is-sitwa, hemm pjana liha li l-mulej għalli ma raġuni li aħna jippermetti li Alla konna sitwazzjonijiet diffiċli fil-ħajja tagħna. Mela ħanamlu bħal Ruth, nibqgħu lejali, nibqgħu nafdaw falla għax hemm proċess li għandek tgħaddi minnu. Proċess biex il-mulej iwassalna għal pjan divin tiegħu. Amen. Mela ma tibżax, għax il-mulej ma tanniex spiritu ta' biża' u ma tanniex spiritu ta' biża', ma tana spiritu
ta' qawwa fil-kelma tiegħu, mhux għax aħna imma għax hu. Qawwa tagħna spiritu ta' mħabba li nħobbu, li anke dawk li weġġawna naħfrulhom, inħobbuhom. U tawna spiritu ta' razan fuqna nnifisna li nażlu li nagħmlu it-tajjeb. Għalkemm ngħaddu minn ċirkostanzi, imma nażlu li nagħmlu t-tajjeb, nażlu li nħobbu, nażlu li nibqgħu sodi, nażlu li nibqgħu lejali lejn il-mulej. Amen. Da fittu tieni Timothy 1:7. Iva, il-mulej jaddina f'sitwazzjoni mhumiex komdi wkoll fil-ħajja tagħna biex jallimna nafdaw fih. Mhux ġas biex nimmaturaw u nikbru, imma jallimna li nafdaw fih. Amen. Psalm 37, l-iktar psalm, l-iktar favorit tiegħi, jgħidlek la tisħonx, la tirrabjax minħabba l-ħżina, la terx għal dawk li jagħmlu l-ħażen, għax bħal ħaxix ħażin ma la jinqataw u jinxfu bħal nibbieta. Afda fil-mulej u jagħmelu ammar fuq l-art u imxi bil-fedeltà għalkemm tgħaddi minn sitwazzjonijiet imma xorta ammar fuq l-art u għamel it-tajjeb. Taxxaq bil-mulej u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Erħi f'idej il-mulej it-triq tiegħek u afda fih. U jagħmelu u juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek u d-dritt tiegħek bħal nofsinhar. U jaf kollox, u jara l-qalb, u jara xem fil-qalb, xem moħbi, x'qed idejqek. U biss juri id-dawl tiegħek, is-sewwa tiegħek bħal nofsinhar. Strieħ fil-mulej u stenna bis-sabar għalih u la tinkeċċ minħabba f'min jirnexxielu fit-triq tiegħu minħabba bniedem li jimxi fil-ħżunija. La tinkollax u la tirrabjax, tinkeċċejn. Dan jiswilek biżdeni. Billi tinkwita, x'ħassolvi? Ma ħassolvi xejn. Anzi, iktar ara s-saħħa tiegħek għax tispiċċa forsi dik l-ansjetà jibdew ġejjin mart u whatever, tispiċċa l-isptar u l-mura qed jgħidlek tinkwetax. Afdani, la tinkweta, la tirrabjax, relax, take it easy. Meta aħna qed niwworjaw, meta aħna qegħdin nitniktu, imma qed nuru lill-mulej li mhux qed nafdak mulej, hekk. Li hija dnub f'għajnejn il-mulej meta aħna ninkwetaw, għalhekk iridu nħallu lill-mulej. U jekk jgħidlek hekk kif ħriġt lil meżek u sedrek u l-Abednego min-nar, hekk noħroġ lilek jien minn dak in-nar u toħroġ irfinat, noħorġok iżjed minn kif dħalt qabel, għax noħorġok bħal deb irfinat bin-nar. Halleluja, kemm hu kbir. Il-pjanijiet tal-mulej ma narfuhomx aħna. Aħna moħħna karawetta ħdej il-pjan tal-mulej. Imma lek irridu nafdaw bajnejna magħluqa lill-mulej għax hu jaf kollox, he is faithful. Iżajja 43:1 jgħid la tibżax għax jien fdejtek, jien sejjaħtlek bismek, inti tiegħi jgħidlek il-mulej, jekk tgħaddi mill-ilma jien miegħek, jekk taqsam ix-xmara ma terriqx u jekk tgħaddi min-nar ma tinħarax, għax jien il-mulej Alla tiegħek qaddis ta' Iżrael, is-Salvatur tiegħek jgħid il-mulej. U jekk għandna l-mulej magħna, halleluja, min jista' jkun kontra tagħna? Amen. God is faithful, he is faithful u les li juri l-qawwa tiegħu fis-sitwazzjoni tiegħek, les li jdawwar is-sitwazzjoni tiegħek. Imma l-ewwel irrid ibiddel il-karattru tiegħek. Irrid ibiddel il-karattru tiegħek hemmhekk, għalhekk jippermettu wkoll biex il-karattru tiegħek jirfinah kif irid hu u mhux kif trid inti. Deuteronomju 31:6 Alla tiegħek se jimxi miegħek. Mhux se jitilqek, u mhux se jħallik, u mhux se jfallik. Mela afda fil-mulej. U mhux titlaq il-mulej, anzi iktar il-gran familja, iktar afdaħ u biss joħorġok minn dik is-sitwazzjoni. U Ġozwe 1 jgħidlek ukoll 1:7-9 biss għamel il-ħila, qawwi qalbek, qis li tagħmel il-liġi, il-kelma kollha li ordnajtlek jgħidlek il-mulej. La tilwix minna la lejla, minnu laqas li jixxelluk, biss biex ikollok ir-rizq f'kull ma tagħmel. Ma tidbiet qatt mill-ktieb
U aħseb fuq u lejlu nar biex taraf tagħmel kull ma hu miktub fih u hekk tmexxi tirnexxi femilek u jkollok ir-riżq. Mhux dan il-kman tiegħi mela għamel il-ħila, qawwi qalbek, tibżax, titħawwax għax jien il-mulej Alla tiegħek inkun miegħek fejn tmur. Hallelujah, kemm hu powerful, kemm hu ta' encouragement il-mulej meta ngħaddu minn sitwazzjoni, għalhekk meta ikonna problemi u tkun over li aħna ma nkunux nistgħu nifilħu, għalhekk għandna nduru lej il-mulej għax hu jaf hu jagħmel kollox, Alla tal-impossibbli aħna naqdu, Alla li xejn mhu tqil għalih. Amen. U nħalli talmu nisimgħu il-vuċi tiegħu. Tgħidli ma nafx ma nistax nisimgħu il-vuċi tiegħu. Inti anke ġas biex tiġi hawnhekk toqgħod bil-qiegħda u tisma' u tisma' il-predikatur jew il-pastor, diġà qed tisma' il-vuċi talla u anke jekk tiftaħ il-kelma talla, diġà qed tisma' il-kelma il-vuċi tiegħu, il-kelma talla l-Bibja hi il-vuċi talla innifisha. U meta taqra l-kelma talla timmedita fuqha tassorbija u tagħmel dak li hemm miktub fiha, inti awtomatikament qed tisma' il-vuċi talla. Tagħtix importanza il-vuċijiet oħra, sitwazzjonijiet oħra, il-problemi oħra, tiffukax fuqhom u tkabbarhomx. Iżda ħallelujja kabbar il-kelma talla, iddikjara il-kelma talla, għid il-kelma talla x'jgħid Alla fuqek. Amen. U tara kif telep is-sitwazzjoni, telep is-saltna ta' dlamijiet u toħroġ rebbieħ. Li tafda falla ġifieri hija fidi in action, faith in action. Mela ħanafdaw, ħankomplu lejali lejn mulej. Għax il-kelma talla hija il-mużbieħ għal riġlejna Salm 119, anka chapter 114, inti l-kennu t-tarka tijaj, fil-kelma tijak jien nittama mulej, fil-tiba tijak għatini l-ħajja u jien nħares il-preċetti ta' fommok, preċetti fisser għawek il-kelma tijak. Ġifiri għawek għetjajt, fil-tiba tijak għatini l-ħajja u jien nħares il-preċetti tijak. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek hija waqfa fis-smewwiet, hija fis-sod fis-smewwiet, minn nisel għal nisel il-fedeltà tiegħek, fuq l-art waqqafta u żammet fis-sod, b'digrit tiegħek għadhom sħaħ sal-lum, għax kollox hu għall-qadi tiegħek mulej Ġesu. Iva, il-mulej tagħna l-kelma li hija kelma stabbilita u ma tinbidel għal ħadd, Alla kien għadu u jibqa'. Amen. Li ma ssibx Elena fil-liġi tiegħek dawwarajk inti, li ma ssibx Elena fil-kelma tiegħek kieku jiena nitkellem għalija, kieku jien diġà mejta, li għax jiena għaddejt minn sitwazzjoni personali qed nitkellem għalija, li kieku ma kienx il-kelma talla, li kieku ma kienx Ġesu, jien kieku ili trab. U l-istess hawnhekk qed nipprova nagħllem lil ħadd ieħor li meta tkun għaddej minn sitwazzjoni, għalhekk importanti li tfittex il-kelma talla. U wejt, li kieku ma sibtx Elena fil-kelma tal-mulej, kont nintem fin-niket jgħidlek hawnhekk. Ma ninsaqat il-preċetti tiegħek mulej. Għax bihom int tagħtini l-ħajja, ġifier ma ninsaqat it-tagħlim tiegħek mulej qaddis, għax fiha hemm il-ħajja. Amen. Fejn din id-dinja ikolla mudlama, il-kelma talla nifisa tatikil tifriskak, il-kelma talla fija nifisa ittikil ħajja. Halleluja. Iżajja 55 wieħed jgħidilna l-mulej, intom il-koll li intom bilaċ, ejjew għall-ilma, intom li ma tkomx flus, ejjew u ixtru kulu, iva, ejjew ixtru imbitu ħalib bla flus u bla ma tħallsu. Għalfejn tonfqu l-flus f'dak li mhux ħobs, tonfqu f'dak li ma jiswa xejn li huwa vanità fajnin il-mulej, li taħlu ġidkom jgħidlek f'dak li ma jxabbax. Mela issimgħu minni, kulu tajjeb u ruħkom titpaxxa bl-ikel bnin bil-kelma talla, għatuni widen u ersqu lejja, issimgħu ruħkom u tgħix u jien nagħmel patt magħkom għal dejjem u nxerret fuqkom favur, nxerret fuqkom grazzja. Aħwa il-bib tal-grazzja dal-waqt jingħalaq. Ek kif jingħala il-bib tal-arka ta' Noè li jalaqa il-mulej, ek ħajjingħala il-bib tal-grazzja. Qatt jasal żmien
dik kont smajta audible, kont riqda u smajtek. Għat jasa żmien fejn il-bniedem irrid jaqdef għalih innifsu, mhux se jkollu għajnuna mingħand il-mulej. Il-grazzja jiġifieri fejn il-bniedem ma jistax jagħmel minnu nnifsu u ma jistax jagħmel, imma jkollu intervjent mingħand il-mulej u jagħmel lilu l-mulej, dik hija l-grazzja. Dak il-bib tal-grazzja qatt jingħalaq. Għalhekk irrid ma rridux nieħdu for granted il-kelma tal-Alla, ma rridux nieħdu for granted li niġu hawnhekk u li nissimgħu lil pastors u predikaturi li jgħidu il-kelma tal-Alla. Amen. Bħal ma jsir patt bejn raġel u mara miż-żewġin u jibqgħu lejali lejn xulxin kemm fit-tajjeb u kemm fil-ħażin, kemm fil-quċċata u kemm fil-wied, kemm fil-muntanja u kemm fil-żul. Hekk l-istess aħna rridu nkunu mal-mulej li dak il-patt li għamilna miegħu mal-mulej ħanżommuh sal-aħħar u ma nagħmlux bħall-orfa u nitilqu. Imma ħankunu bħal Rut li baqgħet iżżomm il-patt, baqgħet leali, baqgħet isservi, baqgħet soda mal-mulej u bl-imħabba kollha. U li l-imħabba l-qofol ta' kollox lejn Sidna Ġesu li ġelna nibqgħu sodi għax kienu li ħabna qabel, kienu li xerred demmu għalina, kienu li tala fuq l-olja ta' Golgota għalina l-kull wieħed u waħda minna, kienu li jagħmel il-wej u rrikonċiljana mal-missier dak li tilfu Adam u Eva fid-diżubbidjenza u ġabu s-saħta. Kienu li ħa dak is-swa, dak ix-xewk u dawk l-imsiemer biex aħna nkunu mfejqa. Kienu li miet għalina u ħadik il-passjoni ħarxa għalina kull wieħed u waħda minna biex aħna ngħixu. Kienu li miet biex aħna ngħixu. Amen. Għallek ma nieħdux for granted x'għamel Ġesu għalina fuq is-salib u ma nifukawx u ma nkabrux is-sitwazzjoni, imma nkabru x'għamel Ġesu u nfaħru u nkabru x'għamel Ġesu għalina fuq is-salib. It-tieni Korintin 8:9 għax intom tafu l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li għalkemm kien għani, għal Ġesu għani, imma fuq is-salib ftaqar, għani sar fqir għalikom permezz tal-faqar tiegħu intom tistanu. U Galantin 3:13 Kristu fdina mis-saħta tal-liġi ta' Mosè billi sar saħta lina għax hu miktub misħud kull min ikun imdendel mal-ewda biex il-barka ta' Abraham tinżel fuq il-ġentili fi Kristu Ġesu biex aħna nieħdu permezz tal-fidi il-weda tal-Ispiritu Santu, mela permezz tal-fidi. Għalhekk irridu nibqgħu fil-fidi ma' Kristu Ġesu, nibqgħu iggranfati. X'jiġri, amen? Mela titlaqx il-mulej minħabba sitwazzjoni, titlaqx il-mulej minħabba offense, jew għax il-pastor ifislek il-kallu. And by the way, dak huwa testing għalik il-mulej jippermetti biex jittestja fejn qalbek, jekk biex jara jekk inħarsa tiegħek hix fil-bniedem, jekk hux fuq jew fuq il-mulej, għax il-mulej jittestja. Amen. Halleluja. Testimonjanza tiegħi personali qabel ma kont Kristjana, jiena kont għaddejja minn sitwazzjoni fil-ħajja tiegħi fejn kelli bżonn l-għajnuna tal-pulizija, tal-awtorità, tas-CID, ta' kollox. Imma ħlif ħajt ta' Berlin, bibien, magħluqa, shutters, ma imkien ma stajt insib għajnuna. U bdejt ngħid imma mulej, kont naf qalbi li hemm Alla li qed jara kollox, li hemm Alla li qed josserva u li jaf kollox, u kont ngħidlu mulej, għejdli fejn qiegħed, kif nista' nsibek mulej Ġesu. U tafali fuq qalbi biex immur għand persuna li kienet hairdresser lillum il-ġurnata qed gawdi l-eternità miegħu. Insomma, minn hemmhekk introduċiet li l-Kristjaneżmu. Il-sitwazzjoni baqgħet tippersisti fil-ħajja tiegħi imma jiena ffukajt fuq Ġesu, ffukajt iktar ma beda jiġi l-għadu, iktar bdejt niggranfa mal-mulej, iktar ma bdiet tiżdied is-sitwazzjoni minn kull naħa, minn naħa tal-familja, minn kull naħa tax-xogħol, minn naħa tal-ħbieb, minn naħa le, minn naħa la. Infatti tant kienet too much li bdejt nigranfa ma' Ġesu u Ġesu ġi u Ġesu innifsu ħdejja. U kont nitkellem miegħu konna l-iktar ħbieb, kien l-iktar ħabib tiegħi jiena u Ġesu.
Għax permezz dik is-sitwazzjoni ħadd ma beda jifhimni, ħadd ma beda jemminni, bdejt naqla tajjir, ħbieb warbuni, allura jienu Ġesu kien jaf minn xi għaddejja u kien jikkonslani, kien jallimni biex nagħmel l-imħabba, biex naħfrilhom, għallimni kif nitlob, għallimni ħafna affarijiet. Grazzi mulej. U darba fost l-oħrajn, għetlu għaxina kont għamilt ħbieb. U daw il-ħbieb jiena għamiltilhom tajjeb. U daw il-ħbieb iddeċidew li ħadwa kontrija għal xej bxejn, gidbuni, għajruni, telquni, insomma kelli bżonn lajnuna għax kien hemm ħafna abbuż ukoll, mhux sesswalment, xi ħaġa oħra, abbuż. U il-Ġesu jgħat ħdejja. Ħadlu Ġesu, ħallastilhom il-ġid il-daw. Għamiltilhom il-ġid għaliex ħallsu lid-deni. U nisma' l-Ġesu ta' jikpi u għalli jekk. Għalli anka jiena ħallastilhom il-ġid u għamiltilhom il-ġid u għamlu lid-deni. Anka jien gidbuni u għadhom igidbuni sissa. Anka jien għajruni u għadhom jajruni sissa. Anka lili telquni u għadhom jitilquni sissa u nisimgħu jikpita u jikpi u jien nikpi miegħu. U għatlu Ġesu, ma għal xejn ma jiġri x'jiġri jgħidlu ma rridx nitilqek milli qaddis. Għall-ebda sitwazzjoni f'ħajti ma rridx nitilqek milli għax bdejt nisma' qasam li qalbi. Bdejt nisma' l-Ġesu jikpi u jien nikpi miegħu. Għatlu le Ġesu, jiġri x'jiġri fil-ħajja tiegħi ma rridx nitilqek. U ma stajtx nifhem imma bdejt ngħid imma kif jitilquh? Kif jistgħu jitilquh lil Ġesu? Mill-għoli tiegħu ma kien joqsu xejn u niżel fuq dill-art, ġie fi xbija ta' bniedem f'sura ta' qaddej u bidjenti sal-mewt u umiljat sal-aħħar u għamel dak li għamlu għalina biex aħna ngħixu. Bdejt ngħid imma kif jistgħu jitilquh il-mulej, kif jistgħu jitilquh il-Ġesu? U fej ħanna l-fidwa, l-maħfra ta' dnubiet, fej għan ħelsin ħajja ġdida, ħajja l-dejjem, ħajja l-eternità. U il-missier ħalla lil-Ġesu għalina beka taf kemm beka Ġesu il-mulej, il-missier. Meta jara l-libnu Ġesu jissallab għalina, iżda ħallih jissallab għal kull wieħed u waħda minna. Inti taħseb li ma jħoss meta bniedem jitilqu lil-Ġesu, meta għamel dak l-emejjel kollha fuq is-salib, dik id-batija kollha, dik il-batija ħarxa fuq is-salib, u mbagħad tiġi sitwazzjoni meta ġabilek l-għadu dik is-sitwazzjoni u għal-għadu li jiġi jisraq jeqret u joqtol u inti fokajt fuq dik is-sitwazzjoni u tlaqt il-Ġesu. Inti taħseb li Ġesu ma jiddispjaċihx? U żgur li jiddispjaċih meta ra li bata dik il-batija kollha fuq is-salib. U żgur li jiddispjaċih. Grazzi Ġesu, nħobbok Ġesu, nħobbok ma li qaddis. Tal-emejjel tiegħek ma li Ġesu, grazzi Ġesu, halleluja. Grazzi Ġesu. Mela aħwa, narġgħu induru lejn is-sitwazzjoni ta' Rut. Fejn rajna li Rut li ddeċidiet għal kosta kollox tibqa' ma' Naomi. U Naomi rat li webset rasa u qaltilha rajt, qaltilha jiena sejra lej Betlem, mela mbagħad iddeċidew li jmorru flimkien kemm Rut u kemm Naomi marru lura f'Betlem. Issa naraw ma ninsewx li daw it-tnejn kienu foqra. Però ir-raġel ta' Naomi li miet u tfal tagħha subien tagħha kellhom xi għelieqi, imma kellhom bżonn xi ħadd li jifdihom, ġifieri Naomi u raġel tagħha l-mejjed. Issa kellu għelieqi rridu xi persuna li tixtri dawk l-għelieqi u dawk l-għelieqi li tixtri tagħti l-flus lil Naomi. Bil-Ingliż daw jgħidulu kinsman. Xi ħadd li jifdihom. U f'chapter 2, verse 1, jgħidlek li Naomi kellha persuna li jiġi minnaħa ta' żewġa kien bniedem godli, bniedem talla u sinjur ħafna. U dan kien jismu Boaz. Issa skont il-liġi ta' Mosè dak iż-żmien il-foqra kellhom id-dritt li jiġbru il-bqija minn xi jalqa
bil-permezz tal-owner tal-għalqa. U Ruth bdiet tmur fl-għalqa tlaqqat minn wara il-ħassada li insertat din fl-għalqa ta' Boaz. Hawnhekk peress li kienet fil-lejaltà lejn il-mulej u lejn Naomi baqgħet soda u kienet qiegħda fil-pjan fl-għalqa, kienet fil-pjan talla. Ara kemm meta nkunu fl-ubbidjenza mingħajr ma nkunu nafu nkunu qegħdin fil-pjan talla u l-mulej mbagħad jiftaħ favur fuqna. Ejja ħanaraw ħaniftaħ iżjed fuqha din il-ħaġa. Mela, insertat fl-għalqa ta' Boaz. U meta Boaz ġie u lemaħ lir-Rut, Rut rrid ikun jaf min hi din it-tifla u saqsa f'chapter 2 verse 5 ta' min hi din it-tifla. U qalulu li hi Moabina u ġiet ma' Naomi u qalulu l-istorja kollha. Hawnhekk qed naraw il-pjan talla fuq Rut li kienet fl-għalqa ta' Boaz u ħanaraw kif il-mulej jippremja lir-Rut u l-lejaltà tagħha. Vers 7 qaltlu nista' nlaqqat u niġbor minn bejn il-qatet tal-ħassada staqsiet tal-permission mill-owner tal-għalqa u ħanaraw issa God's favor, il-favur tal-mulej fuqha u Boaz weġiba. Ara ma tmurx jal oħra ta' ibqgħu twarrabx minn hawn ta' qalilha, ibqgħu mal-ħaddiema l-bniet tiegħi. U waraw, wissejt il-ħaddiema l-oħra biex ma jmissukx, protezzjoni. Mela kemm ta' benefiċċji nibqgħu mal-mulej, għand protezzjoni, għandek il-favor. Għalilha wkoll meta jieħdok laċ, mur ħdejn il-ġarar u wixrob minn fejn jixorbu l-ħaddiema, provvidenza tal-mulej. U di vers 10 jgħidlek li niżlet wiċċa fl-art u qaltlu ta' kif sibt ħnina f'għajnejk u ħarist lejja meta jien barranija u qallilha qaluli b'kull ma għamilt mal-kunjata wara il-mewt ta' żewġek ħallejt il-missierek u lill-ommok u lill-art twelidek u tlaqt għallant il-poplu li jien xejn ma kont tafu qabel. Qallilha vers 13 kompla jgħid il-mulej ħalsek ta' għamilek ħlasek ikun sħiħ minnant il-mulej Alla ta' Izrael li int ġejt tisken taħt ġwinħajħ. Ara kemm importanti li nqal kosta kollox nibqgħu niskennu taħt ġwinħajħ. U l-istess ħaġa lilna li aħna li nitilqu d-dinja ta' qabel, nitilqu il-ħajja ta' qabel, u nkunu set apart, nkunu maqtuwajn u nimxu wara Ġesu, maqtuwajn għal Ġesu u nimxu wara Ġesu. Il-mulej hemmhekk jiftħilna bibien ta' favur, jipproteġina, jipprovdilna u dak li għandna bżonn jatina dak li għandna bżonn fil-ħajja tagħna. Għalkemm kienet barranija, Boaz kien mistaġeb bil-lejaltà tagħha u kien isejħilha wkoll biex tikol magħhom mal-kumplament u kien iwissi lil ħaddiema tiegħu għalilhom ħalluha tlaqqat bejn il-qatet ukoll u la tgerxuwiex, anzi ħallu wkoll jaqa' l-iżbul il-qatet biex tlaqtuwi u damet laqat fir-raba sa filgħaxija ġabritu u marret għand il-kunjata kielu xebaw u kienet baqalhom u baqgħet tagħmelek sakemm intemm il-ħsad. Naraw ukoll issa chapter 3 il-parir ta' Naomi lir-Rut. Mela, kif rajna qabel, Naomi kienet ix-xewqa tagħha li kemm Orfa u kemm Rut li jerġgħu jinġabru taqta' dak il-covenant u jerġgħu jinġabru imma x'isima Rut iddeċidiet li tibqa' lejali. U xorta baqgħet fiha Naomi għal Rut din il-ħaġa. U vers 1 jgħidilha qaltilha binti, ma jidhirlekx li għandi nfittex li infittex jien għandi Naomi nfittex li tinġabar għal ġid tiegħek stess qaltilha u wissa Boaz safatilha botta. Mhux qaribna dak li int kont ma' tfajliet tiegħu il-ħaddiema tiegħu mur inħasel qaltilha. Għamilna qafwieħa ilbes l-aħjar libsa u mur il-landar fejn ikun hemm il-lejla. Imma tħallix tata parir li biex ma jarafix, tħallex jarfek sakemm jiekol u sakemm ikun komdu basically. U kif jimtet qaltilha, kompla qaltilha, sib post deħ u ikxiflu saqar. Qaltilha hekk. Dan kien il-parir ta' Naomi. Rut hekk għamlet, ħallitu jiekol, ħallitu jimtet u marret timtet ħdej saqaħ. U dan minnhom qam u ra din il-mara ħdej saqaħ. U qallilha int min inti.
U Rut vers 9 qaltlu jien Rut il-qaddejja tiegħek hawnni issa din hija l-focus. Ixħed djul mantarek fuq il-qaddejja tiegħek għax int għandek il-jiet tal-fidwa. X'ġifieri? Iġifieri int biss Boaz għandek il-jiet li tifdina, li tifdi lil Naomi, int biss għandek il-jiet ta' part exchange li tixtri dik l-għalqa u tifdina inti, qaltlu. Ta' għal-għalqa ta' raġel tagħha u ta' wlidu. Issa naraw li Rut ma marriġ bl-iskop li kella Naomi, bl-iskop ta' żwieġ, ħanaraw l-iskop tagħha għal xiex marret. Rut marret biex tkompli tgħin lil Naomi. U Boaz qed naraw ġifieri li Rut ma fitxitx dak li jaqbel lila, fitxet x'jaqbel għal ħaddieħor. Ma kellix mhijiex selfish, mhijiex egoista. U Boaz impressjona ruħu bis-sagrifiċċji tagħha li kien diġà impressjona ruħu li telqet lil dara u baqgħet leha lil Naomi ħafna iktar u iktar issa impressjona ruħu għal darb'oħra għal dak is-sagrifiċċji li qed tagħmel għal ħaddieħor. U għallila, imbirka binti mill-mulej, din tjubitek tal-aħħar aħjar mill-oħra ta' qabel, għax int ma morġ tiġru wara żgħażagħ, la onja, la asfoqra, u issa binti, la tibżax, jien nagħmel miegħek kull ma tgħidli, għax niesi kollha fil-bib tal-belt jafu li inti mara sewwa, tassew li għandi l-jiet li tal-fidwa, iżda hemm wieħed eqreb minni. Tibżax, jekk ma jifdik xu, nifdik jiena għalila, u serħela rasa hemm. U bata d-dar, tkompla jtija xejra l-ikel għalija u Naomi u ovvjament ma batix ida fida. Chapter 4, jiena qed tindur sambatu għarmorru waqra għad-dar sewa. Chapter 4, Boaz iltaqa' mal-qarib tiegħu. Ġabar ix-xhieda li kienu 10 tixjuħ u Boaz vers 3 għallu Isma' qallu siħbi qallu Naomi reġgħet lura mill-inħawi ta' Moab u sedbih biċċalqa li kellu ħuna Elimelek, ir-raġel ta' Naomi. Jien għandi narfek bija quddiem daw in-nies ix-xhieda kollha. Jekk ma tifdix inti, ejt lili għax m'hemm ħadd warajk ħlif jiena qallu. U Boaz kompla jgħidlu vers 5 u dakinhar li tixtri l-għalqa mingħand Naomi trid tieħu lir-Rut bħala martek. U dak kif sama hekk, qallu le ħija ta', qallu ma nistax nifdiha. U dakinhar l-użanza kienet li jaqla l-qorq u itijielu, jiġifieri bħala xhieda, bħala qisha riċevuta quddiem ħaddieħor li jiena ma nistax nifdiha dil-persuna imma ħajjifdiha ħaddieħor. U da Boaz bis-sandli tal-ieħor, bis-sandli fideh quddiem ix-xhieda għalilhom intom illum ix-xut li jiena xtrajt kull ma kellu Elimelek, kull ma kellu kiljon u kull ma kellu maħlon mingħand Naomi. U vers 10. U nieħu wkoll b'marti lir-Rut il-Moabina biex inqajjem l-isem tal-mejjed fuq il-wirt tiegħu. Mela hawnhekk qed naraw li Boaz iżżewweġ lir-Rut. Il-mulej birek lir-Rut tal-lealtà u tas-sagrifiċċji tagħha. Nothing is wasted for God. Xejn u moħli għal-mulej. Naddu biex naddu xejn u moħli. Iżda aħna nibqgħu persistenti u nibqgħu sodi. Amen. Mal-mulej, mal-blata di unshake bir-rock. Halleluja. Naomi saret nanna għax il-mulej imbagħad birek ir-Rut u l-Boaz b'tarbija b'isem Obed missier Jesse nissel il-David li hu il-lineage minn fejn ħareġ Ġesu. Halleluja. Jacob 1:12 James. Ħin il-bniedem li jinstabar fit-tiġrib għax wara li jkun qeleb it-tiġrib jaqla il-kuruna tal-ħajja. Halleluja. Mela qed naraw Boaz jirrappreżenta lil Ġesu. Ġesu huwa il-feddej tagħna, Ġesu huwa il-kinsman tagħna. Dak li ma stajniex nagħmlu aħna għamlu Ġesu għalina. Titus 2:14 jgħidli li ta lilu nnifsu għalina
biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu mażula lih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Wieħed Peter 2:9, ġens maħtur, saċerdozju rjal, nazzjon qaddis, poplu miksub biex inxandru t-tifħir ta' dak li sejħilna midlama d-dawl tiegħu tal-aġeb. Halleluja, grazzi muli qaddis. Mhux għax aħna tajbin, għax it-tajjeb tagħna quddiem Alla huwa bħal ċarruta maħmuġa. It-tajjeb tagħna huwa ċarruta maħmuġa, ma nistgħu nagħmlu xejn mingħajr Alla, weħedna ma nista' nagħmlu xejn, bil-fors għandna bżonn il-mulej Ġesu. U hekk kif Ruth baqgħet faithful, full of faith, baqgħet soda, baqgħet leali, baqgħet fil-patt, fil-covenant mar-relazzjoni u obbligata lejn Naomi, hekk aħna għandna nżommu u nibqgħu sodi leali u faithful lejn Ġesu. Għal kosta kollox, jiġri x'jiġri, għax Ġesu li jagħmel emejja kbar, Ġesu li ħallasna b'demmu stess fuq is-salib u għamilna righteous quddiem Alla li kieku qisna qatt ma dnibna. Halleluja, u nesperjenzaw l-eternità miegħu. Ruth tirrappreżenta l-arusa tal-mulej, arusa preparata, full of faith, leali, fil-covenant, amen, u hekk iridna l-mulej. Il-mulej tipprepara arusa prepara, arusa pura, safja, arusa mimlija biż-żejt bil-mużbieħ mixawl u biż-żejt preparata f'idejha. U hekk kif Boaz iżżewweġ lir-Ruth, hekk Ġesu ħajjiżżewweġ lill-arusa tiegħu, l-arusa li hija aħna. Halleluja. U jammar, hekk kif raġel u mara jiżżewġu u jammru flimkien f'dar waħda, hekk Ġesu jieħu l-arusa tiegħu preparata leali u soda u ma taqta' qalba qatt, hekk ħajjieħu l-arusa tiegħu u jammru flimkien. Halleluja. F'Revelation 21:3 Ġwanni qed jgħid hekk. U smajt leħen qawwi mis-sema u jgħid, ara l-amara tal-laqija mal-bnedmin u jammar magħhom u huma jkunu l-poplu tiegħu u Alla stess ikun magħhom u jkun Alla tagħhom u jimsaħ Alla kull dema minn għajnejhom u ma jkunx hemm iżjed mewt, la qali, la problemi, la niket, la biki u lanqas ġieħ iżjed għax id-dinja ta' qabel tkun għaddiet, spiċċat. Vers 6. Jien l-alfa u l-omega, il-bidu u tmiem, lil minnu bilaċ natih jixrob xejn mill-lajn tal-ilma tal-ħajja. Vers 7. Min jirbaħ, min jibqa' sod u min ma jaqtax qalbu, jiret kollox u jien nkun Alla tiegħu u jkun ibni u jien tkun binti. Iżda il-beżżija li ma jemnux, il-moqżiża, l-qattila, żinja, s-saħħara u l-idolatri, l-giddiba kollha ikollhom semhom mill-ladira li tħeġġeġ bin-nar u l-kubrit. Mela aħwa, ħanibqgħu sodi għal kosta kollox. Jiġri x'jiġrix fil-ħajja tagħna, fiċ-ċirkustanzi fil-pajjiż, fid-dinja, COVID u mhux COVID, pandemija u pandemija, ħanibqgħu sħaħ sal-aħħar u ma naqtawx qalbna. Jgħidilna l-mulex, min jirbaħ jiret kollox u nkunu miegħu u jkun magħna. Amen, u namru miegħu. ħanħobbuh nkunu lejali għax nħobbuh bla limitu lil Ġesu għax hu ħabna bla limitu. Amen. U issa nqumu ħalli nagħlqu b'talba. Grazzi mulej qaddis ta' dan it-talim mulej Ġesu, grazzi mulej qaddis tal-Ispirtu qaddis tiegħek, grazzi ta' din il-kelma li inti tfajt fuqi għal poplu mulej għall-Knisja tiegħek biex inti tipprepara l-Knisja tiegħek għax Ġesu inti ġej għall-arusa pura u safja u bla ebda teba mulej qaddis. Iva Ġesu nirringrazzjak mulej qaddis ta' dak li inti għamilt għalina fuq is-salib, għamilt emejjel kbar mulej qaddis biex jiena ngħix
miegħek għal ħajja eterna mulej qaddis. Iva mulej Ġesu, niddikjara mulej li jiġri x'jiġri fil-ħajja tiegħi, jiġri x'jiġri missier ħadd u xejn mu se jbedni mill-imħabba tiegħek. L-ebda sitwazzjoni, l-ebda ċirkostanzi, l-ebda niket, l-ebda ħaġa u l-ebda oħra. Ħadd u xejn mu se jbedni mill-imħabba tiegħek mulej qaddis. Għax jien ir-ras u mhux id-demb, jien minn fuq u mhux minn taħt mulej qaddis. U akbaru dak li hemm fija minn dak li hemm minn barra. Mulej qaddis jiena mulej Ġesu nibqa' miegħek għax jiena naf li inti Alla rebbieħ mulej qaddis u huwa inti biss toħroġna rebbieħin. Halleluja. Grazzi mulej Ġesu, grazzi mulej qaddis u ħajkun minni skont kemtek għal glorja tiegħek mulej. Halleluja. Grazzi Ġesu. U nirringrazzjakom maħwa li smajtu din il-kelma u nirringrazzjaw tal-YouTube viewers komplu magħna għat-tieni session u lissa ħanalqu għal break. Thank you. Grazzi mulej.